Il-General Workers Union tirreaġixxi għal mod kif żviluppat is-sitwazzjoni fis-servizz ta' trasport provdut mill-Arriva. Bħala General Workers Union fil-waqt li ma naqblux mal-abbuż, aħna lesti li niddefendu lill-membri tagħna, speċjalment dawk il-ħaddiema illi kellhom raġuni valida għax ma jirrapportaw tax-xogħol. Aħna wkoll innutajna wkoll rapporti li kien hemm fil-medja llum fejn qalu li kien hemm ħaddiema li ġew medda biex ma jitlux għax-xogħol u aħna nikkundannaw dak l-aġir. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja dawk il-ħaddiema kollha li qed jagħmlu l-isforzi kollha, speċjalment il-xufiera tal-Arriva biex jagħtu l-aħjar servizz possibbli fiċ-ċirkustanzi. Kif ukoll nappella l-pubbliku ġenerali biex jikkopera ma' dawn il-ħaddiema li qed jagħmlu iktar milli suppost biex jagħtu aħjar servizz li jistgħu fiċ-ċirkustanzi li nisabu fihom. Sa dan it-tant il-Forum Unions Maltin qal li rċieva ħafna almenti minn ħaddiema li waslu tard u li se jinqatawlhom il-flus mill-paga meta mhux tort tagħhom. Il-Forum jawgura li s-sitwazzjoni tiġi rranġjata b'mod immedjat għaliex qed tħalli effett negattiv ħafna fl-isptarijiet, l-ajruport u postijiet oħra tax-xogħol. Dwar dan il-General Workers Union qalet li mhuwiex ġust li l-ħaddiema li waslu tard jeħlu huma ma' min iħaddem meta m'għandhomx tort. Anke l-Unjoni ħaddiema maqudin tkellmet dwar dan u appellat lill-Gvern u lil min iħaddem biex il-ħaddiema li waslu tard tax-xogħol ma jitnaqsilhomx flus mill-paga.